sfortunatament l-FATF issa tista' taqbel tista' ma taqbilx, tefatna fuq il-grey listing il-pajjiżna u irridu nħorġu minna din, anzi irridu neħdu opportunità biex inkomplu intejbu il-qafas leġislattiv tagħna, se nieħdu iż-żmien biex nagħmluha, però irridu naslu wkoll. X'tagħmel l-oppożizzjoni? L-oppożizzjoni kollha l-kap tagħha Bernard Gregg illi jgħid illi f'90 ġurnata irid joħroġ lil Malta mill-Grey List. Issa dan ilu 297 ġurnata kap tal-Partit Nazzjonalista u għadu ma biddel xejn. Dana tal-blajta tal-bidla li ma jridx jagħmel dak l-iżbalji li kien qed jagħmel Adrian Delija, fil-Pols qiegħed issa qar minn dak li kien il-kap ta' qablu, però jekk inti f'297 days ma rnexxilekx tagħmel il-bidliet neċessarji fil-Partit Nazzjonalista, tista' tgħidli min se jemnek illi f'90 ġurnata se tbiddel lil Malta?